Naldi issa biex nistiedem il-kellim laburista l-sports waqdit lokali Krista Ġusa biex jagħmel l-intervent tiegħu wkoll. Grazzi, merħba lin-nies tal-imġar. Joseph qalu għandu l-eruq tiegħu minn hawn. Jiena samt il-gżira ta' Malta sabiex wasalt hawn għaliex ġej minn naħa t'isfel ta' Malta, isejħulha naħa t'isfel ta' Malta, hija naħa tal-Van ta' Malta, u meta jsejħulna naħa t'isfel ta' Malta, jiena naħseb hemm raġuni warajha. Għaliex in-naħa t'isfel ta' Malta dejjem marbuta ma' dik l-erja ta' pajjiż li tkun abbandunata minn sija u mitluqa r-rieħa. U allura laqiet fuq in-naħa l-oħra ta' Malta xtaqt illum naqsam ftit magħkom dak li aħna n-nies t'isfel ta' Malta, n-nies tal-kottonera għaddejjem minnu bħalissa. Skandlu ma' n-nies hemm isfel, skandlu ma' nies li forsi għalkemm il-maġġoranza tagħhom huma laburisti, mhumiex kollha laburisti, kieku tajjeb bormla kollha laburisti għax kieku tidħol fi djar ta' n-nies tibqa' diħelsa ġewwa. Però hemm nazzjonalisti wkoll u allura ma nistax nifhem l-aġir tal-gvern kontra din il-parti ta' Malta, parti kwieta, parti onesta, magħmula minn ħaddiema li kienu ilhom jistennew għal ħafna snin proġett li kellu jibda l-ċentru ta' Bormla f'ċentru fejn jkun jista' jitgawda min-nies. U sabiex ma nissemax li forsi ġejta u biex noqgħod nikkritika l-gvern, naħseb għax għadha fil-għodu hum xi ħadd minnhom joqgħod ifakkarna x'għamlu f'dawn il-25 sena fin-naħa tagħna. Jiena ħansemmi dawk għadha ħajdu li jagħmlu il-kumpless sportiv u jiena nixtieq u nittama li jużaw aktar nies mill-kottonera l-kumpless sportiv. Ħajsemmunna d-dar tal-anzjani li bnew ġewwa Bormla u jiena nixtieq. U nittama li nara aktar nies mill-kottonera jidħlu fil-ħom tal-anzjani mhux mimlija b'ħafna nies minn barra l-lokalità. Se jsemmunna il-marina u r-restoranti li nbnew madwarha u anke hemm jien nixtieq nara aktar nies mill-kottonera jaqilu l-għajxin tagħhom minn hemm. Dan ma seħħ minkejja li saru proġetti. Però issa matul tal-aħħar sena u nofs beda proġett li konninna nistennew jiena mhux ngħid 25 sena. Jiena kont tifel jien u nisma' l-anzjani jgħidu xi darba ħajspiċċa l-baċir numru wieħed u jsir xi ħaġa li ngawdu aħna. Dik imbdieha gvern laburista fis-96. Però sfortunatament ma seħħx. U daw għaddew illum minn dakinhar meta ħolmu bih reġgħu dan il-proġett u batunna fid-djar tagħna leaflets li kellhom jiblu Bormla Venezja ġdida. Sena u nofs ilu bdew dal-proġett f'Jannar tas-sena l-oħra. Kissru Bormla, jiena kultant biex naċċajta nedilhom dak li m'għamilx ħitrer ma kissrux fil-gwerra, Bormla rnexxilhom jagħmlu ħdan għaliex ninsabu fl-istat tal-gwerra. Beda l-proġett qed ngħid hekk għax naħseb ħafna minnkom bħali jiena darba kultant niġi hawn, intom forsi darba kultant iġu hemm taraw fl-news, però naħseb li tajjeb tapprezzaw minn siex għaddejjin in-nies minn hemm. Ir-residenti għaddejjin minn dwejja kbar la jistgħu jħorġu mid-djar tagħhom forsi llum tjib minħabba l-pressjoni li għamilna u forsi għaliex kienet waslet il-kunċizzjoni, festa l-kunċizzjoni fit-8 ta' Diċembru u sar ħafna ġen sabiex saret it-triq, u mbagħad wasal l-Easter u ħafna ġen ieħor reġgħu għamlulna parti mit-triq, però n-nies għadhom sal-lum ibagħtu l-konsekwenzi. Ħalli mbagħad insemmi daqsxejn in-negozji wkoll. U ankaw jekk forsi hemm ħafna negozjanti sidin tal-ħwienet f'Bormla li huma laburisti. Żgull il-maġġoranza tagħhom mhumiex laburisti għalkemm qegħdin ġew Bormla. U sfortunatament, iva, dawn għaddejjin minn żminijiet diffiċli, ħafna minnhom jiftu għal xejn, uħud minnhom waslu fi stat li kellhom jalqu l-bibien, stat ta' falliment, u mbagħad joħroġ il-Prim Ministru u jgħidilna taqtax għalkom ta' la jkun lest gawdu. La jkun lest il-negozju tagħkom se toqgħu ħafna flus. U jiena ngħid jekk inti tkun, jekk inti jkollok marda, u toqgħod tgħid tittuti u bad mhux għand it-tabib meta jkun tard wis u mbagħad se tagħmel. U jiena qed ngħid li ħaslu f'sitwazzjoni fejn sfortunatament uħud minn negozji ta' Bormla se jaslu f'xifer falliment. U da mhux sewwa ma' nies nerġa' ngħid nies li huma kwieti, forsi jiena ngħid fortunatament huma maġġoranza tagħhom laburisti. U dan l-atteġġjament ta' gvern li lil dawn in-naħat qiegħed jerġa' għal dar boħra jgħaddihom minn dan il-martirju. Dawn in-naħat li f'25 sena ta' gvern nazzjonalista baqgħu bl-ogħla percentaġġ ta' tfal li jispiċċaw l-iskola ma jafux jikbu jaqraw.
Umbad baqgħu bl-inqas percentaġġ ta' tfal li attendu l-università tagħhom, l-università tagħna, allura bl-inqas ammont ta' gradwati, u bqajna wkoll bl-ikbar ammont ta' nies qiegħda jirreġistraw għax-xogħol, ħafna minnhom mingħajr ħiliet, ħafna minnhom mingħajr livell edukattiv, u sfortunatament daw ikomplu jkabru ċ-ċirku, ċ-ċirku ta' nies li għax il-gvern forsi prova jagħmilhom b'affarijiet li flajn jidhru sbieħ, però fis-sustanza mbagħad meta tiġi biex is-sustanza ma jfissru xejn, għaliex għandna parti mill-popolazzjoni ta' Malta li minkejja niftaħru li f'pajjiżna sar ħafna żvilupp, dawn in-naħat ma mxewx ma' żminijiet. U għalhekk jiena ngħid li dawn in-naħat mhux ta' b'xejn huma Laburisti, mhux ta' b'xejn baqgħu dejjem lejali lejn il-partit tagħhom. Dawn in-naħat raw biss żvilupp li tom il-mod kif jgħixu aħjar, għaliex inti il-bniedem ma jgħix bil-ħobż biss, il-bniedem ma jgħix billi jkollu il-komplessi sportivi u t-toroq sbieħ, il-bniedem jgħix ukoll li jkollu ħajja diċenti u għajxin tajjeb. U nerġa' nkompli fuq dak li kont ngħid. Għalhekk dawn in-nies ta' dawn in-naħat baqgħu lejali lejn il-Partit Laburista. Għaliex kien dejjem dal-partit li ħaseb fin-nies iż-żgħar, fin-nies ta' dawk in-naħat, u jiena ngħid li jiena li ġej minn dawk in-naħat dejjem hekk hemm u għadni ngħix hemm u nagħmilha man-nies hemm, nifhem is-sentiment tan-nies x'qed iħossu lejn dan il-moviment ġdid, qed jemmnu f'fiduċja sħiħa li dak il-gvern li għal 25 sena nesihom ser ikun gvern Laburista taħt it-tmexxija tiegħek, għandhom fiduċja kbira fik li t-tmexxija tiegħek se ġġib bidla mhux għall-poplu Malti kollu biss, iżda b'mod partikolari għan-nies ta' naħa isfel ta' Malta. Li għandhom il-bżonnijiet u jixilqilhom. Grazzi. Grazzi ħafna, Chris.